L-aħħar storja li se naqra mill-ktieb Il-Bieb numru 11 ta' Lina Brogdorf, is-siġġu ta' ħdejn it-tieqa. Din il-ġraja li se nirrakkontalkom ta' fil-bidu tagħha madwar 60 sena ilu. Kelli ngħidilkom dan għax inkella ċerti dettalji li jidħlu fiha aktarx li ma jagħmlux wisq sens. Kif jaf kulħadd iż-żmien jinbidel u miegħu jinbidlu ħafna drawwiet li wkoll illum wara biss 60 sena għandhom nejn jidhru xi ftit strambi jew barra minn posthom. Niġu issa r-rakkont tagħna. Is-Sur Karm kien bħas-soltu bil-qiegħda fuq siġġu ftit għoli ħdejn it-tieqa li tagħti għat-triq. Triq passaġġa u waħda mill-ewlenin li kien hemm ta' Sliema. Triq il-Knisja. Karozzi dak iż-żmien qed ngħidu eżatt wara t-tieni gwerra dinjija kont toddhom. Kollox kien aktar kwiet u l-pass tal-ħajja ma kienx maġġel daqs tal-lum. Hemm kien iqatta l-jum is-Sur Karm bil-qiegħda u jħares l-isfel, il-fuq u wara jerġa' l-isfel u drabi meta ma jkun ġej ħadd idur għal xi gazzetta jew ktieb li jkollu qribu. Jekk jilmaħ lil xi ħadd ġej, allura wiċċu jixal. It-tieqa kien iżomma dejjem miftuħa fis-sajf, waqt li fix-xitwa tkun imbexqa ħlief għal matul xi ħalba xita qalila. It-tieqa kienet għalih l-uniku żvok, l-uniku xaq ta' kuntatt mad-dinja kbira u wiesa. Telefon ma kellux, kienu għadhom skarsi fid-djar. It-televiżjoni konna għadna laqqas biss ħlomna bih hawn Malta. Min jitkellem dwaru konna ngħidu li qed joħlom imqajjem. Tista' tgħid li s-Sur Karm kien jaf il-kulħadd. Kulħadd kien jieqaf biex isellimlu b'dik il-bonġu, drabi bonġu maġla ma' tixjira ta' drieħ u drabi wara il-bonġu jkun hemm xi parlata li għalkemm dejjem fuq l-istess suġġetti ikun fiha għaxqa għalih għax tfisser li xi ħadd induna bih. Waqaf u qallu dawk l-erba' kelmiet. Kif inti? B'nazz illum? Xrieħ isfel qed jonfoħ? Qed jinġema' sħab? Waslet xi ħalba? Dil-kesħa qatt ma ħassejt bħala? U sejrin. Seta' jagħmel aħjar minn hekk la darba ma setax jimxi. Kien ilu 5 snin hemm imsakkar f'daru wara li kellu influwenza qawwija li attakkatlu il-ġogi kollha. Ġew jinvistaw xi żewġ tobba u professur. Imma kollha kemm xuftejhom u wara li tawh xi qrata su misturi oħra qalulu pulit biex iħallihom bi kwietom. Jgħix waħdu għax għażeb biex naddaflu issajjarlu bukkun u twassallu xi aħbarijiet li ma jidrux fil-gazzetti kien hemm ix-xwejħa Katrin li kienet ilha miegħu snin twal. L-ewwel xogħol ta' Katrin malli tiftaħ għajnejha filgħodu ma kienx li tnewwillu l-kikra kafè, inkella dbil griżmeja imma li tlebbet tixtrilu l-gazzetti u tara minn fejn iddubbalu xi rumanz bil-Malti jew bl-Ingliż għax jekk ma jkollux jaqra kienet tagħtih rasu. L-ewwel kien jifli sew il-gazzetti u x'ħin jitwihom u jwarrabhom idur għal xi rumanz. Il-gazzetti kollha jintrefgħu b'ordni li ma bħala f'kull xkaffa li kienet teżisti fid-dar. Fis-solar t'isfel fejn seta' minn żmien għal ieħor imur jispezzjona u jara li kollox għadu hemm. Għalih dawk kienu l-ikbar teżori li ħdejhom ma joqgħod l-ebda dieb u fidda. Il-gazzetti u l-kotba. Naturalment, drabi jieqaf biex jittawwal lejn it-triq u xi waqtiet oħra jieqaf biex jgħid xi kelma l dak jew lil dik. Imma darba minnhom waqaf bla ebda raġuni. Ma kien hemm ħadd taħt dik it-tieqa li tiġi biċċa sewwa ola mit-triq. U għalhekk kien ordna siġġu għoli biex ma joqgħodx itawwalhom u għal xejn b'xejn. Waqaf mitluf fil-ħsieb, rabat idejh u serraħhom fuq il-ktieb miftuħ.
għala n-nuċċali minn fuq imnieħru u telqu fuq ħoġor it-tieqa. Reġa' beda jħammem waħdu dwar fellus li daħal f'moħħu xi jumejn qabel u li ma ħallihx joqgħod bi kwietu. Għax għal dawn l-aħħar ġimgħat malli jibda jidlam kienu jiltaqgħu taħt it-tieqa tiegħu koppja namrati. Jew forsi setgħu kienu warajjes li mhux probabbli għax kieku ma kinux jiltaqgħu fid-dlam bil-ħatfa. Mela dawk kienu namrati. Kien jiggustom, niftehmu, u ma xtaqx jissemma l-kliem li kien jgħaddi bejniethom. Is-Sur Karm ma kienx ta' dan. Imma kif seta ta' kull filgħaxija iwarrab minn wara t-tieqa u joqgħod ġewwa għal xi sija sħiħa. Darba minnhom xel kemm xejn ir-radju kbir li kellu fir-rokna qrib tiegħu biex jurihom li hu kien hemm. Mill-banda l-oħra ma xtaqx qisu jkeċċihom, forsi msikon ma kellhomx fejn jmorru. Mela waħħala f'rasu li jħallihom bi kwietom jiltaqgħu hemm taħt it-tieqa sewwa sew fil-kantuniera. Staġeb kif ma marrux ifittxu xi rokna fid-dlam kif soltu jagħmlu n-namrati kollha u mhux hemm taħt il-bozza tal-kantuniera. Intant affari tagħhom la darba għażlu li jiltaqgħu hemm u mhux ser ikeċċihom. Kienu jitkellmu bleħen baxx u għalhekk u serraħ moħħu li ma kienx jista' jissemma kull kelma li tgħaddi bejn dawk iż-żewġ tiqlub. Imma dan l-aħħar induna li kien ġralhom xi ħaġa. Għall-aħħar kliemhom kien jixed li kien hemm xi intopp bejniethom. U dan inkwetaħ sew lis-Sur Karm. Is-Santa Santina. Iva, ix-xitan ma jaħmilx jara minnu kuntent u ferħan. Kien ta' spiss jew din waħdu. Imma setan qalalhom. Tajt ser jitlewmu u ma narawhomx iktar. Fl-aħħar beda biex jaqbad tarf tal-kobba mħabbla li sabu fija dawk iż-żewġ maħbubin. Kienu namrati waqt li tad-dar tagħhom jafu li qed jiltaqgħu. Imma ġara li missier tfajla milli jidher missier ta' familja kbira sab ruħu bla xogħol u beda spiss isemmi li qed jaħseb biex imur l-Awstralja. Saħan kollu sew. Il-gwaj wasal meta l-missier waħħal f'rasu li hu ma kien qatt se jitlaq lejn l-Awstralja waħdu, jew kulħadd jew ħadd. Mela l-povra tfajla ħassita se tiġġennen. Kienu ġabdew iħejju kollox u forsi kien fadlilhom biss 6 xhur biex jitilqu ma' wieħed mill-vapuri li jieħu xahar biex jasal. U kif jista' qatt ikun li titlaq u tħalli lil dak li saret tħobb warajha. Tad-dar li aktarx għax kienu jafu li kienet ħaġa impossibbli, għalula li jekk issib dar imqar xi terran żgħir u tlesti kollox malajr setet tiżżewweġ u tibqgħu Malta. Imma jekk le ma kienx hemm tama li huma jħalluha tibqa' hawn xebba weħeda. Forsi jaw intom issaqsu imma allura is-Sur Karm għax daħal f'din l-istorja ta' Romeo u Giulietta moderni. Ekku ta' bilħaq. Imma hu laħaq ħabbhom lil dawn it-tnejn min-nies li lanqas biss kien qattra wiċċhom, kien jisma' biss leħinhom u qatt ma kien ħabb lil ħadd. Stenna, hawn qed nagħmel żball. Kien ħabb tfajla, ħabba b'qalbu kollha. Imma x-xorti ħażina riedet li mietet b'den irqiq qabel ma laħqu saru ta' xulxin. Wara dik it-traċedja ma ried iħares lejn l-ebda mara oħra. Ħaseb li l-imħabba tiegħu kienet indifnet ma' Rosa tiegħu u li qatt ma ser ikun kapaċi jħobb lil ħadd iktar. Imma hawn kien imqarraq għax lil dawk iż-żewġ maħbubin kien iqishom bħal ħbieb tiegħu. L-appuntament tagħhom kien l-appuntament miegħu. Sar iħobbhom aktar minn ħbieb. Għalih saru ż-żewġ titfal li qatt ma kellu ta' Rosa tiegħu. Ftit li xejn kien jaf dwarhom, aktarx li hu kien jismu George u hi Teresa. Imma deru nies minn tagħna. Żgħażagħ kalbati
li jafu jirrispettaw u jħobbu. Jaħassra li kieku kien f'siktu, li kieku seta jimxi u jmur ikellimhom, imma dan kollu kliem fieraħ. Ma jintajjeb għal xejn, sab lilu nnifsu jirrepeti ta' spiss. Sir tajjeb biss biex ninkwieta, u rajdilhom li qed newden dwarhom. Imma fl-aħħar qataħħa li xi ħaġa kien se jagħmel żgur u li kellu jagħmel jeħtieġ li jagħmlu malajr kemm jista' jkun għax iż-żmien kien qed jafas. Lejla minnhom qabel ma Katrin ħarġet biex tmur ir-raħal tagħha iżżur lit tad-dar, għalilha li jixtieq jilbes pulit, li qaxxar il-leħja. Katrin baqgħet bħalqa miftuħ. Sur Karm, x'qed jagħtik? Ma tridniex nibqgħu nħdejkux? Soltu jafda kollox magħha, imma dik il-lejla qisu kellu xi sigriet. U jekk jogħġbuk, b'nofs bissima fuq xuftejh. Int mur għall-affari tiegħek, jien inħossni tajjeb, toħx tinkwieta dwari. Kien ix-xahar ta' frar. Ix-xita ħalbiet goffi u terġa' tieqaf. Kesħa x-xoq il-għadam. Tajt in-namrati jżommuh l-appuntament tas-soltu. Imma l-imħabba la tibża mix-xita u lanqas mill-kesħa. Għal-ħabta tas-7:15 semaħħhom taħt it-tieqa u għalhekk is-Sur Karm lesta biex jibda r-reċta li kien ilu jipprova waħdu. Kellha bżonn tirnexxi. Ix-xita kienet ilha li waqfet għal xi siegħa. Qabad żewġ gazzetti u żerżaqhom ħelu barra mit-tieqa mbexqa. Ix waħda din? Waqgħu lill-gazzetti! Issa sew, m'għandix min iġibhom li? Beda bleħen ftit oli. Qalbu bdiet tħabbat 6-6, sama sema leħen il-ġuvni jwieġbu. Aw, sinjur, oħroġ idek u jien inqabbad omlok. Qed tismani? Qed nisma' u nifhem sew, imma ma nistax. Jien ma rrid u ma niċċaqlax minn fuq is-siġġu. Ibni, ħu paċenzja, idħol mill-bib numru 6 u nawwilhom li jekk jogħġbok, tkun qed tagħmilli pjaċir kbir. Ħaġa żgħira, ara niġej bihom. Qalb is-Sur Karm ħassa waqfet għal kollox. Il-ġuvni ċempel il-qampina u daħal. Hawn nibni, ibqa' dieħel. Skużani li ħabbattek, imma kif qed tara jien waħdi u m'għandix min inowwilhom li. Ma tinkwetax għal daqshekk, ħaġa żgħira. Jekk tkun teħtieġ xi ħaġa, sejħilna. Aħna hawn qisna sibna r-roqa tagħna. Nittama li ma ndejqukx. Isma', ħu grok qabel toħroġ. Il-kesħa qed tagħmel tagħha il-lejla ma kienx jaf x'jibda jgħid u jagħmel biex iżomm lil dak l-imbierek ftit ħdejh. Ma rnexxilux. Daqs li kieku ħatta, taf int, hemm it-tfajla miskina, hemm barra tistennini. Bonswa. Qalb is-Sur Karm għamlet tik. Stenna, għax ma ddaħħalx li tfajla u nieħdu grokki 3 li aħna f'bart bħal dan. Dan ftit jaħseb għal ġuvni, imma fl-aħħar ma qalx le, wiċċ is-Sur Karm xerd bil-ferħ. Kien ilu żmien ma jara lil xi ħadd hemm ġew ħlief il-Katrin. Dik ma tħux gost bin-nies għax tajt li jħamġu kull ma hemm. Jimmarkaw bil-passi, idaħlu magħhom it-trab. Kelma ġib lill-oħra u ftit beda jressaq id-diskors fejn xtaqu. F'kelma waħda u xtaq li joffrilhom biex jużaw is-solar ta' fuq b'4 ikmamar li ħadd ma kien qed juża. Dawk il-kmamar mimlijina mara setgħu iservu ta' għajnuna għalihom fis-saram li inqalalhom. Dawk laqqas ridu jemmnu l-widnejhom. Bilkemm sabu kliem biex iweġbuh. Ħasbu li dik kienet xi ħolma. Imma s-Sur Karm malajr niżżilhom misħab għar-realtà. Allura meta taħsbu li se tiżżewġu? Kellu ferħ ta' ġen biex jarhom kuntenti. Kellhom id-dmuħ f'għajnejhom xħin qamu minn fuq is-sufan u marru jagħtuh bewża ta' mħabba u ta' ħajr. Is-Sur Karm ħassu fis-7 sema dak il-lejl.
lanqas biss seta' jorqod bl-eċitament li ħakmu. Għaddew is-snin. George u Teresa baqgħu mas-Sur Karm. Huma kellhom żewġ titfal. Ir-rabta ta' bejn dik il-familja żagħżugħa u s-Sur Karm baqgħet dejjem tissaħħaħ. U xtaq li jsejħulu it-Siju Karm, waqt li għat-tfal kien in-Nannu Karm. Minn dakinhar li rifsu f'dik id-dar, is-Sur Karm ħa saħħa ġdida. Ħajtu inbidlet għal kollox. Kien jieħu interess f'kull ħaġa li jagħmlu mingħajr ma jindaħal iż-żejjed. Wiċċu dejjem bid-vissima. Min-naħa tagħhom huma jirrispettawh u jħobbuh daqs li kieku kien missierhom. Waħluha f'moħħhom li qajmuh minn dak l-imbierek siġġu li fih kien intefa' għax ma sabx skop għalfejn jgħix. Kellmulu tobba oħra, bdewlu l-fiżjoterapija. U fi żmien 6 xhur irnexxielhom iqajmuh fuq bastuni. U wara ftit beda jimxi bil-mod bla bastuni. Jien li qed nirrakkontalkom naf sewx qiegħda ngħid. Jien kont dik it-tifla li niltaqa' taħt it-tieqa. Iva, ħabbejni ħafna li Siju Karm. Kien l-ewwel wieħed li jara l-uliedna wara li twieldu, kien l-ewwel wieħed li għallimhom jimxu u jitkellmu, kien jaqsam magħna mhux biss iċ-ċajt u l-ferħ tiegħu, imma kien hemm jiem meta bkejna l-kol flimkien, għax il-ħajja hekk sejra. Għaddew bosta snin minn dakinhar li Siju żerżaq il-gazzetti minn fuq il-ħoġor tat-tieqa. Illum ninsabu kuntenti aħna u uliedna. Ħlief għal dispjaċir wieħed biss. Ftit tal-jiem ilu it-Siju Karm ħallina. Imma ħdejn dik it-tieqa ħallejna dak is-siġġu vojt biex ifakkarna fih. Mhux li hemm xi dubju li xi darba sejrin ninsew lil dak l-anġlu li kien ipoġġi fuq is-siġġu taħdejn it-tieqa. U hemm tintemm l-istorja, l-aħħar storja ta' Lina Brogdorf, l-istorja jisimha Is-siġġu taħdejn it-tieqa meħuda mill-ktieb tan-novelli li jismu Il-Bieb numru 11 u stejjer oħra.